Il-proċess għall-ħatra ta' Vici Kap tal-Partit Nazzjonalista se jibda nhar l-Erbgħa li ġej fejn se jibdew jintlaqgħu n-nominazzjonijiet. In-nominazzjonijiet se jdumu jintlaqgħu għal perjodu ta' 15-il ġurnata sal-14 ta' Novembru. In-numru ta' nominazzjonijiet għandu jistipula jekk l-elezzjoni l-ħatra ta' Vici Kap tal-Partit Nazzjonalista issir f'seduta waħda jew aktar. Meta nkunu nafu il-numru ta' kandidati li jkunu kandidaw irwieħhom inkunu nistgħu niddeċidu mbagħad jekk hux seduta waħda għal elezzjonijiet jew inkella jkun hemm bżonn nippreparaw anke għal iżjed minn seduta waħda. Skont il-Prim Ministru Lawrence Gonzi, dan kollu m'għandux jaffettwa x-xogħol tal-Parlament. Mal-Parlament m'għandux impatta mal-pożizzjoni fil-Parlament. Huwa proċess intern tal-Partit Nazzjonalista. Fis-sqarrija aktar tard il-Partit Nazzjonalista qal li l-ewwel rawnd tal-elezzjoni l-ħatra ta' Vici Kap se ssir f'xi data bejn il-Ħamis 29 ta' Novembru u l-Ħadd 2 ta' Diċembru. Il-Kummissjoni Elettorali għal din l-elezzjoni se titmexxa minn Francis Zammiet.